Daħlu fis-seħħ għadd ta' emendi fil-liġi sabiex il-bdiewa li għandhom art agrikola mikrija mingħand il-gvern ikollhom aktar rikonoxximent fuq l-art. Fost dawn hemm il-kirjiet insolidum jew dawk il-kirjiet meqjusa bħala kirjiet indiviżi, speċjalment fejn hemm kerreja li ma jaqblux ma' xulxin. Se jkun iffaċilitat iżjed it-trasferiment tar-raba u kif ukoll jaħsbu biex dawn it-trasferimenti ma jiqfux għax sempliċi raġuni li xi ħadd mill-kerreja ma jaqbilx. Dawn l-emendi tħabbru mill-Ministru għall-Artijiet Silvio Xkembri li spjega kif artijiet li sal-lum ma setgħux jiġu trasferiti se jibdew jiġu trasferiti. Primarjament it-trasferimenti tal-artijiet fejn il-famuża l-problema tal-insolidum kif ukoll problemi oħra relatati ma' trasferiment fejn hemm binja ta' aktar minn 40 metru kwadru, tajt il-kelma tiegħi li ħan indirizzawhom u llum preżentajna l-emendi fil-liġijiet sabiex issa daw it-trasferimenti jistgħu jkunu jsiru u b'serħan il-moħħ il-bdiewa. Permezz ta' dawn l-emendi l-bidwi se jkun jista' jagħmel żvilupp fuq l-art agrikola, iżda dan l-iżvilupp irid ikun marbut biss mal-agrikoltura. Dawn l-emendi l-ġodda se jkunu qed isaħħu wkoll ir-regoli tal-wirt. Fil-fatt jekk ma jkunx hemm testament, l-art tintiret skont ir-regoli tal-wirt naturali. Il-Ministru għall-Bidja Anton Refalo sostna li dawn l-emendi se jagħmluha aktar faċli sabiex raba jkunu jistgħu jkomplu bl-attività fl-art agrikola. Huma importanti għax l-ewlet jissimplifikaw il-proċess kollu u jnaħħu l-burokrazija. Naħseb huwa importanti li l-bidwi jkun jaffejnu u jingħata l-protezzjoni meħtieġa. Importanti però li dawn l-emendi jaffettwaw ħafna l-bidwi li jkun ġenwin. Tħabbar ukoll li permezz ta' dawn l-emendi se tkun qed issir ġustizzja ma' dawk li kienu applikaw bi skemi antiki magħrufa bħala tal-50 lira. Melkin Borġ, President tal-Aqda Bdiewa Attivi, laqa dawn l-emendi. Huma emendi li inna naħdmu għalihom ħafna, huma emendi pożittivi ħafna, jifrankaw ħafna u ġieħ ta' ras lill-bdiewa l-raħħala u allura huwa pass importanti ħafna fid-direzzjoni tajba.